Marina. Aħna se nerġgħu niltaqgħu ta' waqt il-programm, Iva, ġifieri Iva, għandna. nkunu nistgħu nabdejtjaw lit-telespettaturi tagħna b'dak kollu illi ikun qiegħed jagħmel James. Dilettant tal-eżerċizzju inti? Nixtieq għandi iktar ċans, imma dejjem għaddej, ma tantx. Tagħmel eżerċizzju? Eżerċizzju eżatt ma nagħmilx, imma dejjem għaddej. Irridu nibdew jien u int. Ħammur niltaqa' ma' Mattejos ħalli itina dik il-ħeġġa wasal il-weekend ħbib, allura forsi ikollna daqsxejn ta' ċans biex nibdew anki l-eżerċizzju. Però huwa għaqli li nibdew l-eżerċizzju u sew nħallu l-festi għaddu. Fidejku, di mhix liġi. Il-verità hija Angela illi kif qed tajb inti hemm isu għażla li trid issir. Nibda issa? Jew nibda f'Jannar kif jgħid xi kull poplu. Inti x'parir ittina? U ħana naqra il-vantaġġi u l-iżvantaġġi. Ħanibda mill-iżvantaġġi. L-iżvantaġġi u nifhimhom dak li jkun qabli jgħidlek u issa fi żmien il-miliet mhux xorta ħanikol mela dak l-effort li ħanamlu llum qabel imbagħad barra mit-tieqa. U jkun hemm min jgħidlek mela issa nibda f'Jannar. U normalment però x'jiġri? Ħatibda fl-ewwel ta' Jannar? Le għandi l-ikla tal-miliet tal-ewwel tas-sena. It-tnejn ta' Jannar sakemm joqgħod l-istonku. Tlieta ta' Jannar tgħix kemm lajtikel nar mieħ. U baqa li l-kejkijiet u jkun fadlinna U baqalna. forsi minn xi jekel li kilna U l-parti ta' il-ġurnata ta' xogħol qabel. fis-7 ta' Jannar u fl-14 ta' Jannar mistiran tizzija. Il-parti ta' xogħol nagħmluh qabel ta' Tagħmlu qabel ħalli inti ħalli marri. li ħaniprova nagħmluh Ħatiprova, qabel. aħjar, Ħalli kemm ħateħelsu. jista' jkun. Eżatt. Fl-ewwel ta' Jannar Fl-14. nibda. Fl-14 titmur għand tizzija x'dek ma tqajtx magħha żmien il-festi ta' ċajtu. U mela mbagħad U nibdew wara nispiċċaw ma l-14. nibdewx. U nibdew ma nispiċċaw qatt prosit. Min-naħa l-oħra, jekk ngħidu isma' illum, grazzi għall programm ta' Angela jiena, ħanieħu deċiżjoni li millum nibda nagħmel xi ħaġa. Għalfejn qed ngħidlek. Il-miliet għad baqalu bej wieħed ieħor sitt ġimgħat 5 jekk qed nozzew. Marelli kif għadda Iż-żmien 5 ġimgħat 6, inti mhux biss ħadibda tħossok ħafna aħjar. Naqbel miegħek. Tgħid tara daqsxejn kemm għandik l-enerġija. Kemm qed norqod aħjar u qed inqum aħjar. Forsi għadni ma bdejx nara bidliet fil-mera, imma qed inħoss li ċertu qilliet qed joqogħdu aħjar ukoll. Bla marrit għax qed noqgħod attenta għall-exercise qed innaqqas milli kelli qed niekol. ċertu forsi kilba dak li bl-Ingliż jgħidula crave li kien ikolli qabel li rid immur għall-friġġ u nara fiex ħan niżvoga, illum qed niżvoga fl-exercise. Allura mbagħad Dik tnaqqaslek mill-kilba? bla dubju ta' xejn, għax l-exercise huwa żvog. Bħal meta ikun hemm min parti mit-terapija biex jaqta' sigaretti, jispiċċa jiżvoga fl-ikel. U mhux qed ngħidlek biex dak li jkun jaqta' xi sigaretti, anzi qed ngħidlek biex tipprova nfihem illi moħħ ikun irid imbagħad xi ħaġa oħra biex jiżvoga. Iva. Parti mit-terapija ta' fil-fatt min anke jkollu bżonn jikkontrolla kemm jiekol u anke jaqta' sigaretti huwa li jkun issuġġerit li jibda jagħmel l-exercise. Għax l-exercise ħaj jikkalmak. Ironika di. Jikkalmak tgħid li toqgħod nirsisti u nagħmel. Jiena naqbel miegħek kelli għaliex jiena meta jkolli ċans forsi nagħmel dik id-daqsxejn mixja u ġirja żejr qasira inħossni relieved. Allerwi. Vera tħossok daqsxejn għajjena forsi imma kif tuħu shower terġa' tiġi u Niki. aħjar milli tkun. U jista' jkun ukoll dak li jkun ikun jien apparti għax irsista għax forsi nieqes mill-ilma. Mela jekk nistgħu nibdew minn x'imkien jekk xejn minn dal-programm ħanisser minn qed jarana imur ifera tazza ilma issa u għajd li inti tħossok xi aħjar. L-ilma, Angela, jista' jkun ukoll isalvana minn ħafna ekel żejjed għas sempliċi raġuni illi l-moħħ ġieli jħoss illi għandu l-ġuħ meta fil-verità jkun. Antiċipajtni għax dik li kont se nistaqsi, kont se ngħidlek jista' jkun li jiena naħseb li għandi l-ġuħ immur l-ikel flok immur għal-xogħol. 100%. Jekk inti f'moħħok ma jagħmilx sens li inti rġajt bil-ġuħ, għajdzom naqra forsi għaċ, forsi nervi. Allura mbagħad nistgħu anke noqtu żewġ ta' safar f'ġebla waħda. Illi tajt isma' ħa nagħmel bela te. Għalfejn insemmi te. U by the way, jeżistu range kbira ta' flavors differenti li wieħed jista' jipprova jbiddel u jagħmel. Dak it-te apparti li huwa ilma mela jaqtalek il-ġuħ, ħajrilassak minnu nnifsu. Normalment għax ikun ukoll sħun, inti dak l-effett ta' xi ħaġa taħraq ħadd U bħalissa meta beda jaqleb dan it-temp ise tkun trid xi ħaġa sħuna iżjed mill-ilma. Għandna min jgħidlek jiena l-ilma waħdu ma nniżlux. Jekk hemm xi telespettaturi jixtiequ jitkellmu magħna ċempludna ħniftaħ il-linja tat-telefon tfadlilna ċans, nieħdu gost li forsi nistgħu nkunu tajnuna għalikom it-telespettaturi. Jiena kif dejjem ngħid meta jkolli lil Matteo Osmano hekk katlu meta konna qegħdin nitkellmu għalija jkun qisu l-kuxjenza illi għandi bżonn inħossni tajba allura nitkellem ma' Matteo u naturalment forsi jagħmel dik il-kelma ta' kuraġġ biex imqar noħroġ nagħmel nofsija ġirja mad-dawra tal-erja. Aħjar Angela, erġajna semmejna l-miliet apposta. Mela meta inti taf li bdejt minn qabel 5 ġimgħat 6 qabel, inti qed tara bajnejk illi inti diġà qed tagħmel ċertu effort. Mela inti esperjenzajt dak li fil-bidu ħad tkun qed tħoss kieku bdejt f'Jannar.
Għalfejn aħjar li bdejt issa, għax daw ir-riżultati ta' issa, da li qed inti tiżra f'daw is-sitt ġimgħat, ħadibda tgawdihom anke fil-miliet. Għax tgħid ili ta' tnirsisti daw il-5-6. Jiena mhux se noqgħod niffanga, jiena mhux pereżempju il-parti tax-xogħol jew tal-familja ħajibda minn frodu kmieni Għax inti tkun konxja mbagħad. Tkun konxja, dik hija l-moħħ. Illi qed Le, jew inkella tmur xorta, inti xorta tista' tmur u tuħu gost, imma tażel dak li tiekol. Ejja ngħidu li anke ma tażilx, ħalli nkunu fair, għax dakinhar pereżempju tal-miliet, inti milli hemmhekk normalment kulħadd jażel tal-inqas item wieħed, taf kif ġifieri item minn kull ħaġa. U inti imma li taf lilek tiżra għal 5 ġimgħat, 6 ġimgħat il-ġid, inti taf illi dik l-ikla l-emmulaw mhux ħadd tagħmellek Bas titpattila. Dik waħda u hemm min, Angela, anke min ikun beda jagħmel exercise qabel, li laqqas jitla pis fi żmien il-miliet jew vera ftit. X'differenza milli ngħid iwa, issa nibda wara l-miliet, mela x'jiġri. Għandi daw il-5 ġimgħat nibqa' nikola doċċ. Fi żmien il-miliet nikola doċċ iktar u nkun telgħid mal-5 kilo 6. Għanna telefonata ħaniħdu nitkellmu ma' xi ħadd mit-telespettaturi tagħna. Il-wara nofsinhar tajjeb, hello. Wara nofsinhar tajjeb Angela. Sellimlek. Għana, nix nkellimkom, please. Nina, meta nixtieq l-ilma. Nibda naqta nifsi ħafna. Daf xikun, tistaw forsi jina noqgħod naħseb hekk imma le minn dejjem hekk kont ġifieri. Per eżempju ma nħobbux l-ilma ta' ġifieri ma ġikultant ngħid nixrob naqra ma nibda naqta nifsi. Meta nixrob jiena u nixrob naqta nifsi. Tkun diġà qed tabborri illi ħad tixrob l-ilma għax ma joġobix. Naturalment tabib minix allura ħanitlob is-sinjura titkellem mat-tabib tagħha. Ifimni, il-likwidu, l-aktar likwidu illi ħajjajna biex nejxu, anka x-xaħam biex naħarquħu biex nitonjaw għal-ilma. Jena hopp nistħajlu, ma pjanta. Inti biex il-ġismek tittonjaħ biex tkabbarlu l-muscles, mux biex niġu isna raġel ta' ġifieri għal dawk in-nisa li qed jarawna, imma biex anka flok ma tiddendel tibqa' maquda u pulita, trid issaqqi l-pjanti tiegħek li huma l-muscles. Dal-ilma kif qedna jaqta' l-ġuħ, dal-ilma ħajtajjablek il-ġilda, kif tiraġuna, kif torqod, kif tqum, għandu effett kbir. Ġifieri s-sinjura ħanistedina tara daqsxejn is-sitwazzjoni għax ta' min naraw u naqra sew. Xi ħaġa oħra tinsemmilek Angela. Qabel ma semmili xi ħaġa oħra, nirringrazzja dik is-sinjura li ċemplet insellmilha minn hawnhekk u jekk hemm bżonn titkellem anki mat-tabib tagħha għandna telefonat oħra ħanieħduha. Il-wara nofsinhar it-tajjeb, hello. Naħseb tajb li lek Angela ġusu studenti jekk il-messagġin kollha li jkollok. Grazzi. Ħanajdek, jiena tot niżel fuq 100 kilo sewwa. U għallu li darba programna li jgħatijek għaddu nħos 5 kilos. U għattina t kif għanna bazzina, pero l-qastom ta' Proset. Pero batta fenzit għax indunat il-liset. Bil-ġus tal-frott. U għolli għidu li ma fifx sokkor. Xorta kan faxi ħaxin dal-ġil bil-fors. Għax tilu l kinta ġedġet id-dita. Għakar għardu minnidek li mux meġġit sokkor, ikollu sokkor tal-frott bil-fors. Iva, aħna nafu illi il-frott fiħit sokkor naturali u xe. U li għatjajt il-senjur huwa illi biex il-frott ikun ippakjat, tajjeb il-ġus ikun ippakjat, xaħġa ħajżidulu biex anka jibqa tajjeb għattul ta' żmien. U ta' minn ngħiduha illi bħala dak li jgħidulu zokkor aħna, issa aqta zokkor ta' mal-kafe u aqta zokkor li nsibu fil-pakketti, anka zokkor naturali mill-frott. Daka għalina li ħafna mill-ħin ikunu bil-qeda huwa lanqas li għandna bżonn. Daw jissejħu carbohydrates, jew karboidrati. Inqas minti attiva, inqas minti qed tiċċaqla, inqas għandek bżonn frott, aġin, ħobs, patata, ross. Tajjeb, waqt li jekk inti attiv ħafna, speċjalment fuq xogħolok, ta' min tikkonsidra titkellem ma' nutritionist biex tkun taf kemm għandek bżonn bħala ammonti. Però jekk xejn, anka ta' min waslu dal-appell tal-aħħar Angela illi bej l-għażla bej x-xaħmijiet u t-sokkor qabli il-common sense jgħidlek ħanevitaħ ix-xaħam għax nhar tinneħħi x-xaħam li għandi. Pero qed isibu ċar kristall illi meta għandek l-għażla aħjar tmur għal ftit ikel ta' xaħam milli għad sokkor għal karboidrati. Biċċa laħam milli forsi nkunu nafu li jkun fiha daqsxejn xaħam hija ħafna aħjar minn pasta. Biex inkun eżatt l-aħjar jekk inti għandek dak il-lejer tax-xaħam ta' barra tal-annimali m'għandekx tambieħ. Però xaħmijiet li jkun fiha rita, li jkun fiha anki xi steak tal-xaħam, dak l-aħjar tneħħih naturalment. Imma dan anke qed ngħidu eżempju żejt ta' huwa kollu xaħam, min huwa xaħam tajjeb. L-aħjar nieħdu lilu milli eżempju. Lis-sinjur ngħidulu grazzi tat-telefonata u nispera li sa qed tħossok aħjar li nqas ftit anki mill-wejt jak u proset naturalment. Nsellimlu ngħidlu grazzi. Matteus,
Jidir li kelli SMS li kien bisa minn bat il-messaġġi nkunu nistgħu naturalment anki nirrisponduhom anki meta jerġa' jkun qiegħed magħna Mattejos. Qaltilna jiena mmur nimxi u noqgħod attenta x'niekol u ma nistax ninżel kilo. Vera dwejja għandi 59. Almenu qrajtlu u tiżen 60 kilos. Ta' malajr, il-mixi jista' jkun ma jkunx biżejjed għax meta qed tagħmel l-istess ħaġa ġurnata wara l-oħra għandek bżonn li tagħmel xi daqsxejn. Tibdelu. Ħana nissuġġerixxu exercises li ħaddem il-ġisem kollu, l-aħjar ikunu f'ambjent ta' grupp, nofsija kollox u nimxu minn. Wasalna biex nikkonkludu għaddejjin closing credits, nixtieq nirringrazzja lil Mattejos, nirringrazzja Thank you lilek. l-mistednin kollha li kellna matul dan il-programm u fuq kollox anki matul din il-ġimgħa ta' programmi. Temmejna ġimgħa oħra ta' programmi b'sodisfazzjon ngħid grazzi lit telespettaturi tagħna tal-feedback eċċezzjonali li qed ikollna ta' kuljum. Appuntament